L-Europarlamentari Portugiża Anna Gomes spiċċat tedded bil-pulizija lil min jitkellem dwar dak ir-rappurtat fuqha minn sit li jinvestiga l-korruzzjoni fl-Unjoni Ewropea. L-EU Anticorruption.com allega li waqt żjara fil-Kazakstan l-MP Gomes deret qrib nies li jaħdmu għal frodist biljunarju li l-każi tiegħu ħażdu d-dinja finanzjarja. Ma setax jonqos li din l-aħbar iġġib reazzjonijiet diversi anke għax Gomes tpoġġi lilha nnifisha fuq quddiem fil-ġlieda kontra l-korruzzjoni, il-ħasil tal-flus u l-frodi. Saħansitra ilha żmien tagħti l-impressjoni li trid tgħallem lil pajjiżna u targumenta li lil min joħroġ l-informazzjoni rridu niddefenduh. Iżda lil min tkellem dwar hekk, Gomes qedditu bil-pulizija. Dan fi sforz ċar biex issiktu. F'risposta lid-deputat Rosjen Cutajar li ma qaditx lura milli timmarka l-ipokrezija ta' Gomes, l-MP Portugiża qaltilha li se titlob lill-pulizija jinvestigawha. Skont hi se titlobhom jinvestigaw lil kull min qiegħed jipprova jħammiġha fosthom lis-sit li rrapporta dwarha. Gomes kienet deskritta bħala politiku ipokrita. Dan wara li aġixxiet b'mod li qajjem is-suspetti ta' ġurnalisti Ewropej meta f'Settembru kienet il-Kazakstan bħala parti minn delegazzjoni tal-Unjoni Ewropea. Hemm deret Magajnier Imbetova, persuna li hija magħrufa għal fatt li taħdem taħt l-influwenza tal-frodist Mukhtar Ablyazov. Fir-rapport jissemmew ukoll nies li qegħdin il-ħabs. Dan kollu jpinġi stampa ta' allarm jingħad ċaru tont. Fil-fatt, saret il-mistoqsija għaliex uffiċjal qoli tal-Unjoni Ewropea u MP, viċi ċermen ta' Kumitat fuq il-Kriminalità Finanzjarja, qiegħda qrib nies li jaħdmu taħt l-influenza ta' frodist magħruf b'każi kontrih li laħqu l-5 biljun dollaru Amerikan, inkluż mill-Qorti ta' Londra. Huwa ta' sfortuna li Gomes tidher li qiegħda tappoġġja dawn l-isforzi, jgħid ir-rapport, preferenza għal kampanja li għaddejja biex il-frodist jidher vittma.